naħseb qegħdin tard, mela aħjar nibdew peress li qegħdin tard. U naħseb speċi lesti niffirmaw il-kotba. Sama mhux qegħdin tard, il-firem naħseb kienu parti mill-attività. Grazzi ħafna tal-li ġejtu. It-tnedija tal-biografija ta' Juan Battista Zoppardo. Sorpriż bl-interess, għalkemm fl-istessin hija meritata għaliex hu bniedem illi għamel impatt kbir, wieħed mill-ftit Maltin illi jagħmlu impatt kbir barra minn Malta u ma tantx hemm karattri bħalu. U nies illi għamlu impatt barra minn Malta anzi kważi m'għandna ftit li xejn. Għandna Maltin ta' tieni ġenerazzjoni li kienu artisti, hemm ukoll eżempju artisti wkoll Maltin minn Malta li jagħmlu suċċess kbir, imma politikament u storikament minn dan l-aspett ma tantx kellna Maltin illi għamlu impatt storiku u wieħed mill-ftit illi tista' ssib fl-istorjografija tagħna li telaq minn Malta u għamel impatt storiku kbir. Issa mhux ta' b'xejn għamel impatt storiku għax ħanibdew minn hekk. L-ewwel ħaġa twilet minn familja sinjura. Ġifieri da missieru kellu l-vapuri, dak kien joqgħu letteralment bil-vapur qudiemu, ġifieri għalhekk kienu joqogħdu max-xatt min kellu l-vapuri u ovvjament għax inti kellek toqgħod mal-vapur ukoll speċi, hekk jaqbillek. U ovvjament missieru kien jippretendi illi Juan it-tifel ħajikber u jieħu l-business u jkompli mexxilu l-business. Missieru ġifieri kellu l-vapuri, jikri l-vapuri, shipping normali bħalma jagħmlu illum il-ġurnata. Imports, exports, kollox insomma. Dak iż-żmien ovvjament kienu jagħmlu ħafna imports u exports tal-ikel u tal-qoton. Ġifieri dak kien ġifieri tip ta' business komuni u tipiku ta' dak iż-żmien. Il-kavallieri eżempju kienu jkollhom bżonn il-vapuri biex jimportaw il-grain u l-qamħ minn sqallija, allura kienu jqabdu il-kummerċjanti bil-vapuri u daw it-tip ta' affarijiet insomma. U da Juan missieru kien jippretendi li jikber u jieħu over il-business. Allura jibgħatu Toulon u Toulon dak iż-żmien kienet l-iktar skola navali importanti fil-Mediterran. Fil-fatt ħafna kavallieri kienu jistudjaw Toulon u jerġgħu jiġu Malta. Juan ikun Toulon, jistudja shipbuilding u artillery u kif ikun hemm tfaqqa ir-Revoluzzjoni Franċiża. U jkun hemm qisu beħtu ieħor ta' 14-16 sena. Meta tfaqqa l-Revoluzzjoni Franċiża ikun in his late teens 20s, early 20s, u jenlistja. Jispiċċa l-enlistja u jispiċċa jiġġieled fil-ġlidiet revoluzzjonarji ta' Franza bejn l-Ingilterra fil-Guadeloupe u Martinique, fil-Gżejjer Karibew, Gżejjer fil-Karibew, ġifieri fejn kien hemm il-kolonji Franċiżi u kien hemm għaddejjin ġlidiet bejn l-Ingliżi u l-Franċiżi għal Gżejjer u għal daw tip ta' postijiet żgħar insomma fl-Amerikas. Hemmhekk f'Guadeloupe Juan jeċċella ġifieri fil-ġlied u peress li jeċċella fil-ġlied da jagħmluh bażikament uffiċjal. U ovvjament biex issir uffiċjal dak iż-żmien bil-fors ukoll u anke llum trid tkun ċittadin. Allura jagħmluh ċittadin Franċiż u wkoll isir uffiċjal pratikament fil-Navy Franċiża. U jerġa' jiġi lura Malta. Kif jiġi lura Malta probabbli hemm xi storja interessanti illi jiena ma stax nifhimha. Il-problema hi illi u issa tifhmu meta taqraw il-ktieb illi da kien bniedem. L-ewwel ħaġa kien bniedem li kien jagħmel ħafna affarijiet u kien jagħmel ħafna affarijiet għal rasu mingħajr ma jgħid il-ħafna nies u mingħajr ma joqgħod jħalli ħafna traċċi warajh. U eventwalment sar kursar. U kursar ovvjament għalkemm kienu legali, daw ma kienux ovvjament jimxu kollox mal-liġi.
anka t-tip ta' nies li kienu jitlu fil-korserija. Biex tidħol fil-korserija, irid ikollok dak is-sens ta' avventura, dak is-sens ta' libertà. Daw ġeneralment dawn nies kienu jagħmlu li jridu. Kien jagħmel li jrid bażikament, kien dak it-tip ta' persuna. Kif ġie lura Malta hemm xi storja li għadni ma fimx. U għadni ma fimx għaliex fil-file tiegħu fl-Arġentina dan għandu permess minant l-Ammiral Jervis, Ammiral Ingliż, l-istess Ammiral li kienu ġildu l-Franċiżi kontrih fi Guadalupe. U da mid-dera f'xi punt tiegħu fil-ħajja ħadem għalih ukoll. U jiena qed nissuspetta ma nistax nikkonferma allura ħanejda hekk u ma tix fil-ktieb għax ovvjament fil-ktieb trid tgħid dak li tkun ċert minnu, ma tistax tispekula. Jiena għandi suspett illi kif kien hemm Juan maran Jervis u Jervis eventwalment spiċċa responsabbli tal-flotta Ingliża fil-Mediterran. Insomma, b'xi mod jew ieħor naħseb jiena Juan rrid xi passaġġ lura Malta u rranġa ma' Jervis u għamel għax dak iż-żmien il-ħaġa nies fuq il-vapuri diffiċli ħafna biex issib. Ġifieri biex taħdem fuq il-vapur dak iż-żmien kienet xi ħaġa diffiċli ħafna. Kienet xi ħaġa ibsa immens u kien hawn ftit irġiel li kienu jridu jmorru fuq il-baħar dak iż-żmien. L-unika nies li kienu jħobbu jmorru fuq il-baħar kienu l-uffiċjali li jitħallsu ħafna u daw kienu jkollhom responsabilità tan-nies tagħhom tant illi setgħu jsawtuhom għaliex id-disċiplina kienet tkun stretta u n-nies fuq il-vapur ħafna minnhom kienu jkunu tarraċanċ u priġuniera u daw it-tip. Allura daw biex tikkontrollhom kienu jsawtuhom u ġieli jitfgħu mill-baħar biex jgħelsu minnhom letteralment. Jiġifieri kienet industrija ta' dak it-tip. Allura xi ħadd bħal Juan kont taħtfu mal-ewwel ġifieri bl-esperjenza minn Toulon, b'esperjenza ta' gwerra, mingħajr feriti għax daw ħafna minnhom kienu jkollhom il-feriti jew b'xi nieqsa jew xi siq nieqsa jew xi għajn nieqsa, ġifieri daw kollha kienu jkunu. Ġifieri kien għadu żgħir, ġifieri kienu jaħtfuh mal-ewwel. Insomma, aħna nafu illi il-permess ta' Jervis bażikament kien permess. Juan bażikament ġie Malta. U wara li ġielet insomma Guadalupe u x'naf jien. Ġie Malta u għamel xi xarejn biss. Ġifieri missieru qed iħallaslu biex imur Toulon u joqgħod jistudja ħajġi joħodlu ħsieb il-business, meta ġie daw il-kavallier jagħmluh kaptan ta' reġiment ta' Bormla, ħatfuh mal-ewwel ġifieri, u wara xarejn telaq. Qabad vapuru mar Barcellona. Issa, dak iż-żmien Barcellona kienet qed tiġi ħarajdu hekk. Bil-Malti kif inhi l-kelma harassment. Fastidjat, eżatt. Kienu qed jiġu fastidjati minn Navy Ingliża. Għax kienu allejati ta' Franza u l-Ingliżi dak iż-żmien bdew jisom jiffastidjawhom, jaqbdulhom il-vapuri. U Juan insomma jirnexxielu jġib passaport mill-Ammiral Jervis fej speċi qed jgħid il-vapuri Ingliżi biex ma jimmolestawx il-vapur tiegħu. Ġifieri dak għadu kemm iġġieled miegħu Guadalupe u qed iġib passaport minn għandu fejn qed iħallilu safe passage bażikament. Li hija stramba. U fil-fatt Jervis jgħid li peress li Juan nagħmel xogħol tajjeb lin-Navy Ingliża speċi jitmissuhx. Jiġifieri Juan kien ħaddem rasu kien ħaddem rasu ħafna, kien makak ħafna, kien merċenarju xi naqa' hekk, għalkemm hu l-bajs tiegħu kien ovvjament lejn Franza u ġifieri kellu idejat repubblikani, kien iħobb il-Franza, ġifieri għax hu studja hemmhekk, irġielet fir-Revoluzzjoni u l-bajs tiegħu kien anke politikament kien Repubblikan. Imma kien iħobb il-flus, kien biċċa xogħol jagħmilha u kien jara kif jagħmel u jirranġa fil-fatt u ma baqax Malta, ġifieri jagħmel xarejn u telaq. Issa f'Malta m'hemmx records tiegħu wara li telaq għamel dat trip Barcellona. Ma hu xejn fuqu. Jew almenu jien ma sib xejn ħanajtek sekk jew xi ħadd ieħor li jista' jsib. Ġifieri merħba r-riċerka tajjeb li dejjem ikun hemm żvilupp fuqha. U s-suspetti għaj huwa li mbagħad wara Spanja
mar l-Italja u mill-Italja mbagħad imur Franza. Minn Franza, Juan, by the way, il-passaport ta' Jervis jien ikkonfermajtu għax di stramba, jiena l-ewwel darba li sibtu l-passaport ta' Jervis fil-file tiegħu l-Arġentina. U rajta stramba ħafna ovvjament. Tipo kif da ġilet ma dal-ammiral u s-sambat ma jaħdem għalih. Imma le, ġifiri, konfermajta xumbat sibt l-oriġinali Londra li qiegħda fil-British Library. Ġifiri, għax jiena assumejt għadda forsi xi passaport fals li jagħmlu biex jorieħ u jgħidilhom speċi. Imma le, il-passaport huwa autentiku, għas-sibtu wkoll fil-British Library. Għax il-British Library hemm kamra fejn żammew ħafna mill-korrespondenza tal-Ammiraljat. U sibt hemmhekk. Insomma, imbagħad da jiena s-suspettijaj u 99.9% ġifieri da spiċċa jaħdem ma' Hippolyte Mordale, jew Hippolito Mordale. U da kien wieħed mill-iktar kursara infami fi Franza dak iż-żmien. Hippolito bażikament kellu reputazzjoni ġifieri perikoluża, ħafna kien bniedem perikoluż. Dak it-tip li darba kienet iġġieled kontra l-Ispanjoli, qabdu ħarrestaw u da spiċċa għamel ribellioni fuq il-vapur tagħhom u qabad ħa kollox lura Franza, ġifieri. U darba da kien jgħid jiġġieled kontra vapur Ingliż, kienet jipprova jitla' miegħu u kien hemm xi ħadd toqgħatalu dejh bil-mannara. U spiċċa il-ħabs l-Ingilterra. Minn għalija Portsmouth, imma għandi miktub fil-ktib. Għambat kien hemm il-trattat ta' Amiens, kien hemm il-paċi u jeħelsuh u jmur lura Franza. U malli jmur lura Franza jiżżewweġ ikollu tifel u jibda jarma vapur ġdid mal-ewwel insomma, u mbagħad ikun hemm il-gwerra. Meta terġa' tfaqqa l-gwerra, da Hippolito da jirnexxielu jakkwista vapur Nederlandiż, dak iż-żmien il-Batavian Republic. U da jakkwista vapur Nederlandiż għaliex Napoleon da jġelhom dak iż-żmien in-Netherlands li kienet Batavian Republic kienet isa vassal state ta' Franza. U Napoleon iġelhom ituh ħafna mill-vapuri tagħhom għax Franza ma kellix navy, in-navy ta' Franza kienet imkisra fil-battalja ta' Alexandra. Ġifieri meta Napoleon mar l-Eġittu u l-Ingliżi jiġru warajh u jkissrulu l-flotta kollha, jkissrulu l-flagship ukoll. Insejt isimha bħalissa stant hemm affarijiet. X'inhu? L-Orient, żgur. Żgur Abu Kirbej u jifqawilu. U Napoleon iġiel l-Netherlands ituh il-vapuri għaliex il-ħolma tiegħu kienet li jinvadi l-Ingilterra. Insomma, di qatt ma jagħmilha li jinvadi l-Ingilterra, x'imbagħad ikun hemm coalition, insomma, li mir-Russja u l-Awstrija li jkollu jiġġieled magħhom f'Austerlitz. Insomma, u da Hippolito jiddobba wieħed minn dawn il-vapuri li jakkwista Napoleon u iġib liċenzja għall-kurserija. Issa, suppost il-liċenzja, għalhekk diffiċli dan nies tikta' fuq, għax dan nies mhux inbilli tara l-korrespondenza uffiċjali, dan nies jagħmlu li jridu u alla lihom bażikament dan nies. Da suppost huma jinżlu is-South Africa li qabel kien hemm kolonja tan-Netherlands fis-South Africa. U suppost huma kellhom imorru hemm biex jipproteġu dil-kolonja mill-vapur Ingliżi. Issa da Hippolito minn flok jagħmel issa bil-ittra bil-firma ta' Napoleon, ġifieri. Ġifieri da suppost Napoleon minn għalih li daw sejrin hemmhekk biex jipproteġu l-kolonja tal-Batavja fis-South Africa. Issa da Hippolito minn flok
Da b'xi mod jew ieħor kellu l-ħbieb f'Montevideo. U jirranġa magħhom. Billi iwedhom konsinja ta' skjavi suwed. U daw speċi jgħidulu jekk inti iġġibilna vapur skjavi nixtruh minn għandek insomma kien id-deal. U Mordale insomma kif ikunu hemmhekk daw jaqbdu vapur minn l-iskjavi suwed. Issa, di kontroversja kbira di ovvjament, l-ewwel ħaġa mela ħanagħmlu naqa' kontest. Juan di fil-biografija tiegħu jaħbiha ġifieri da Juan eventualment fl-aħħar f'ħajtu dispiċi ħafna tagħha di ta' il-ħaġa u kif hux ta' jiġi mfakkar dan id-dettall ħbieħ u ma jridx jiġi mfakkar li jagħmel daw l-affarijiet. U ħanispjega wkoll anke x'ġara fl-istorja kif ċertu nies iddispjaċihom li jagħmlu daw l-affarijiet ukoll. Fil-fatt Juan jgħid li jasal Montevideo f'1806 li mhu vera xejn. Juan jasal f'Montevideo f'1804 b'dal vapur minn l-iskjavi. U bażikament l-awtoritajiet ma jħalluhomx ibiħħuh il-vapur għaliex Spanja kienet neutrali suppost fil-gwerra bejn l-Ingilterra u Franza u ma jkunux iridu jaqlaw diplomatic incident bażikament. Allura ma jħalluhx ibiħħuh il-vapur u jkeċċuh il-barra. Issa da Hippolito iddeċida li għax dak kellu commitment da mingħand Antonio Mazzini li da Antonio Mazzini da li suppost kellu jixxi l-vapur bl-iskjavi. Mela da Hippolito biex jirranġa u jara kif jagħmel biex ibiħħulu xorta l-vapur jitla sa Guadalupe li kienet kolonja Franċiża. Jgħaddi mill-Brażil insomma, meta jkun Guadalupe jirranġana għal-vapur, jisbħuna, jbiddilna għal-kanun u hekk u jbiddel il-bandiera u daw l-affarijiet u jerġa' jinżel lura bieħ u jgħidilhom li da vapur Franċiż. Da ovvjament jaqbduhom, jindunaw insomma, u jissekwestraw il-vapur, jitfawhom xahar il-ħabs għax jakkużawhom ta' frodi, insomma, u Juan u Hippolito jispiċċaw xahar il-ħabs hemmhekk. U daw jitilfu balla daw prattikament jiġu bankrupt għax daw inti l-industrija tal-korserija hekk qed taħdem li inti ssib investor, jew eżempju l-istat, li jisponsorjalek il-vapur. U inti tagħmel commitment li ħaġġib catch jew price. Issa inti meta qiegħed fuq il-baħar titħallas il-pagi, titħallas l-ikel, titħallas il-maintenance tal-vapur, il-luħ, il-gunpowder, kollox, da kollha spejjeż. Ġifieri u da inti kont tagħmel kważi sena fuq il-baħar. Ġifieri da inti kont tonfoq balla flus inti biex tagħmel għad il-ħaġa, ġifieri mhux taqbad dawn nies kollha kien ikollhom l-investituri tagħhom, in-nies li jbekkjawhom, il-financiers li jbekkjawhom. Issa da jispiċċaw jonfqu dawk il-flus kollha. Jitilfu l-flus tal-investituri tagħhom ukoll u bażikament ma jagħmlu xejn u jitilfu balla flus daw. U daw jispiċċaw maqbudin Montevideo ma jafu x'jaqbdu jagħmlu. U di kienet sitwazzjoni li tiġri ħafna nies, ġifieri da inti kont mur ġo xi port eżempju. Jien naf tmur il-port ta' Amsterdam, kwalunkwa port fid-dinja kont issib ħafna rġiel u mariners bistejjer traġiċi. Ġifieri li jispiċċaw homeless fuq il-port jew alcoholics jixorbu fil-bars li jitilfu kollox u għax kien business riskjuż ħafna da, stajt titlef kollox int. You lose your pants. U daw bażikament tilfu kollox. U daw qegħdin Montevideo, speċi ma jafu x'jaqbdu jagħmlu. U waqt li jkunu Montevideo tispiċċa terġa' tfaqqa l-gwerra. Li ġiethom tajba. Għax imbagħad la faqqat il-gwerra, tipo mhux faqat il-propjament li ġara. Spanja, insomma ħalli ma ntawwalx, għax inkella ħantawwal. Insomma jena Spanja tiddikjara gwerra kontra l-Ingilterra fl-aħħar, all right? Bażikament li jiġri Spanja tibgħat ammont konsenja ta' deb lil Franza bħala pagament
biex tibqa' neutrali u l-pagament jiġi interċettat mill-Ingliżi u joħduhomlhom għax l-Ingliżi jgħidulhom speċi żeggu mhux toqgħodu tħallsu l-Franċiżi biex ma tiġġieldux kontrina, tifhem? U daw ovvjament Spanja mbagħad jiddikjaraw gwerra kontra l-Ingilterra. Meta tibda l-gwerra kontra l-Ingilterra daw l-investituri, l-financiers Montevideo kulħadd jara kif ħajamel biex jarma vapur għall-korserija għax għalkemm l-investiment li kellek tagħmel kien kbir biex tarma l-korserija, ir-returns kienu enormi wkoll, mbagħad ġifieri għax inti letteralment taqbad vapur b'xejn, ġifieri supplies b'xejn, ġifieri kien l-investiment li kien kollok tagħmel kien kbir, imma ir-rewards mbagħad kienu enormi, ġifieri da eventwalment wan sar miljonarju letteralment għall-standards tal-lum u għall-level ta' wealth tal-lum. Għax daw mbagħad imorru hemmhekk, jerġgħu morru South Africa u jerġgħu jaqbdu vapur jaqbdu żewġ vapuri d-darba żgur vendikazzjoni, we make it all back now, we lose it and now we make it all back in one trade. U jaqbdu żewġ vapuri u jinżlu Montevideo jbijaw il-vapuri u l-iskjavi b'mod legali u and they become millionaires, ġifieri at today's. U fil-fatt Juan jixtri dar kbira f'nofs Buenos Aires, insomma, they became loaded. Da kollu għaspejjes tal-iskjavi tal-Afrika msiken li daw, apparti li kien hemm minnhom li anke mietu waqt il-vjaġġ f'nofs il-baħar. Ovvjament, skjavi kienu waħda mill-iktar tip ta' lucrative business, ġifieri apparti ġifieri iktar jaqbillek taqbad vapur skjavi milli vapur mimli commodities. Sakemm ma taqbadx jinnna f'precious metals bħal gold u silver. Imma żgur aħjar vapur skjavi milli vapur qamħ, eżempju, jew vapur zokkor. Ħafna iktar ta' valur vapur skjavi. Għalhekk kienu jfittxuhom ukoll b'mod speċifiku. Issa li jiġri imma fuq dil-kwistjoni, di kwistjoni importanti ħafna u kontroversjali ħafna li ovvjament l-Arġentina u il-Navy Arġentinjana wkoll provat taħbi dan l-istorja dan l-aspett. Il-mentalità fuq l-iskjavi u fuq il-nissuet bdiet tinbidel 10 snin wara meta fl-Amerikas kien hemm ir-revoluzzjonijiet kontra Spanja. F'daqqa waħda l-iskjavi u n-nies indiġeni insertaw fl-istess pożizzjoni mal-Kriollos u man-nies lokali tal-Amerika kontra il-monarkija Spanjola. U gradwalment bdiet tinbena din l-alleanza li hija mmarkata b'mod popolari meta Simon Bolivar jispiċċa l-ħabs jiltaqa' ma' wieħed mill-leaders indiġeni fil-ħabs u daw jispiċċaw ħbieb u jagħmlu alleanza. U dan huwa iż-żmien meta il-perċezzjoni fuq in-nies indiġeni fl-Amerikas u n-nies u l-iskjavi fl-Amerikas bdiet tinbidel. Fil-fatt, ħafna skjavi li ġildu fil-gwerer tal-indipendenza fl-Amerikas, fis-South America, mhux fin-Nord tal-Amerika. Nord tal-Amerika is-sitwazzjoni kienet differenti. Imma fis-South tal-Amerika, ħafna mill-iskjavi li ġildu fil-gwerer tal-indipendenza ġew mogħtija l-libertà. U apparti li wara li saru daw ir-revoluzzjonijiet il-trade tal-iskjavitu ġiet benjata u gradwalment anka l-iskjavi ta' qabel li kienu fi status ta' skjavitu bdew jingħataw il-libertà. Da kien proċess li bejwet u ieħor imbagħad ħa xi 40 sena. Ma wara 40 sena nistgħu ngħidu mbagħad f'nofs is-seklu 19 l-iskjavitu fis-South America kienet maqtuha kompletament. Juan Battista Zoppardo kellu dan il-gilt kbir fuq dak li għamel meta kien f'Kadiz il-ħabs għaliex eventwalment insomma Juan Battista Zoppardo jispiċċa jiġġieled il-flotta Spanjola fl-Arġentina f'avventura naqa' pjuttost ħanajtek bold u daring
fej ifalli u jispiċċa l-ħabs fi Spanja u da jiltaqa' mal-gran neputi ta' Tupac Amaru it-tieni li kien gwerrier rivoluzzjonarju fil-Peru li jibda ribellioni kontra l-monarkija Spanjola. U Juan jiltaqa' miegħu u daw isiru ħbieb kbar bażikament. Da kien proċess li mhux Juan biss kienet jgħaddi minnu, għadda minnu Simon Bolivar u ħafna rivoluzzjonarji oħrajn li daw spiċċaw il-ħabs u da l-ħabs kien hemm leaders indiġeni li kienu tiġà għaddew minna li ġildu kontra l-monarkija Spanjola. Ġifieri daw meta spiċċaw bdew marru l-ħabs, daw spiċċaw iltaqgħu ma' daw in-nies u b'mod inevitabbli kif daw kienu hemm qed iqattaw ħafna ħin flimkien dej xulxin u jgħixu letteralment flimkien, daw eventwalment jibnu l-alleanza politika tagħhom u jsiru u l-perċezzjonijiet jibdew jinbidlu. Ġifieri kien hemm dal-proċess. Ġifieri issa ovvjament di jiena ma kontx naf, ġifieri jiena meta bdejt nistudja meta rrid nagħmel l-istorja ta' Juan Battista Zoppardo, jiena ma kontx naf illi ħansib li hu kien bih l-iskjavi u hekk nagħmel dawn l-affarijiet. Ġifieri u fil-fatt kemm in-Navy Arġentinjana, kemm il-gran neputija tiegħu illi kitbet biografija fuqu ħbew dal-aspett u ma jħobbux isemmuh ovvjament. Hija parti importanti mill-istorja. Ġifieri da ovvjament hu hija xi ħaġa ħażina l-industrija tal-iskjavitu, imma issa hu jista' jiġi redeemed għax wara d-dispjaċih ma nafx. Issa dik mbagħad talhekk kemm mal-reliġjon mbagħad inħalli għal dak il-qasam ma nafx. Ma l-fatti huma dawk huma. Żguru li ovvjament l-Arġentina jħobbuhu, ġifieri dawn l-Arġentina għalihom hero kbir. Għal Franza wkoll huwa xi ħadd importanti, mhux daqskemm importanti l-Arġentina ovvjament. Fil-fatt hawn xi ħadd mill-ambaxxata Franċiża wkoll ħadu interess l-ambaxxata Franċiża. U nirringrazzjahom, I thank the French Embassy for taking an interest. Thank you, Valentin, for coming as well. Kif kont qed ngħid, u ġġielet fir-Rivoluzzjoni Franċiża, kien bażikament Franċiż, ġifieri he was a French citizen. Ġifieri u għalhekk hemm dal-interess fuq Franza. Imma l-Arġentina mbagħad huwa hero nazzjonali hu. Monumenti, skejjel, toroq u public buildings, minn kollox hemm imsemmi għalih. Bħalma jsemmu insomma il-Latin Amerika għandhom din it-tradizzjoni li jsemmu kollox skejjel għan-nies rivoluzzjonarji li ġġieldu fil-gwerer tal-indipendenza tagħhom. Ġifieri mhux l-Arġentina biss, anke Ċili u Kolombja u Bolivja, Venezuela kollha l-istess. Kollha ġifieri il-main street tal-capital city jien naf Puigdemont, Simon Bolivar, Liniers, kollha il-mexxejja rivoluzzjonarji tagħhom insomma. Aħna sfortunatament għadna bil-qaddisin anke u qaddisin li qas għandhom x'jaqsmu Malta terġa'. Ġifieri aħna ħadna naqa tal-ignoranti u m'hemmx tagħmel dik il-kelma u żopp ġifieri naqa tal-ignoranti. Imma daw jħobbuhu l-heritage tagħhom, ġifieri daw jgħożu l-heritage tagħhom u l-history tagħhom, ġifieri u jiċċelebraw għall-history tagħhom, jiċċelebraw b'dal mod. Fil-fatt hemm ħafna interess ukoll fuq il-ktieb tiegħi mill-Arġentina, ħafna interess ukoll u eventwalment anke xi darba nittraduċih bl-Ispanjol immur hemmhekk anke forsi wara li insolvi xi gaps li sibt. L-iktar gap li hemm hija dik ta' Franza. Il-pija kollox kważi covered. Forsi l-gap oħra li m'hemmx hija fuq naqa' background dettaljat
fuq il-familja tiegħu għal x'inserta l-arkivji notarili mbagħad għalqu u ma stajtx naċċessa aktar għax qed jirrestawraw. Oħra, aħna x'għalqu l-arkivji notarili ma nistgħux, ġifieri ma sabux soluzzjoni, qabdu għalqu kollox daw qed jagħmlu il-maintenance insomma u jisbaw u x'naf jien u ma nistgħux naċċessaw id-dokumenti. Ġifieri hekk l-affarijiet hawn Malta inkredibbli ġifieri. Jieqaf kollox hekk ġifieri biex nagħmlu l-maintenance. All right, okay, m'hemmx tagħmel. U ma stajx nagħmel background dettaljat. Imma ġifieri n-notari tiegħu għandi l-lista tan-notari tal-familja tagħhom, ġifieri. Waqt ir-riċerka tiegħi sibt ħafna affarijiet ukoll li m'għandhomx jaqsmu imma huma interessanti, eżempju Kadiz, kif kont Kadiz. Eżempju, għax u għamel xi snin il-ħabs Kadiz. Kif kont Kadiz, sib fl-arkivji ta' mek ta' Kadiz, sibt file fuq il-familja Azzopardo hemmhekk. U mid-dera Kadiz kien hemm familja Azzopardo li kienu ukoll kummerċjanti u kienu jgħixu hemmhekk, emigraw minn Malta għal Kadiz. Daw ma kellhom l-ebda relazzjoni ma' Azzopardo ta' Juan, ġifieri, ma hemm l-ebda link bejniethom. Jiena xtaqt li jkun hemm xi link hekk, sibt li ħansib xi link, imma mid-dera m'hemm l-ebda link huma familja kompletament separata. Imma interessanti wkoll għaliex kienu wkoll Maltin li qed jgħixu barra dak iż-żmien u il-ħaġa ta' interess għax hu ma setax jagħmel kuntatt ma' dan nies laqqas għax hu peress li da wettaq atti kriminali bażikament kontra l-Ingliżi u kontra għax daw ifhimni inti speċi jekk qed tiġġieled bħala soldat Franċiż kontra l-Ingilterra bħala soldat regolari differenti milli tkun kursar ġifieri semi regolari. Ġifieri jekk inti kursar m'intix se tiġi aġġudikat bil-liġijiet ta' gwerra, jekk inti kursar tista' tiġi aġġudikat bil-liġijiet ċivili. Ġifieri inti mhux inbilli inti kursar ma tistax taqbad u tmur ġifieri daw they were wanted criminals. Mill-Ingliżi bażikament. U ovvjament għal dik ir-raġuni dan ma setax jerġa' jiġi lura Malta u għax Malta kienet taħt l-Ingliżi u ma setax joqgħod jagħmel kuntatt ma' Maltin għaliex ovvjament kieku l-Ingliżi jkunu jafu fejnu u jkunu jafu fuqu, ovvjament kienu jkunu jridu irresquh il-qorti l-Ingilterra u jitfgħuhom l-ħabs l-Ingilterra. Kif kienu jagħmlu l-maġġoranza tal-kursar li kienu jaqbdu ġifieri. Sakemm ma jġeluhx imbagħad jaħdem għalihom bħala ostaġġ imma. U l-Ingliżi kienu jagħmlu ħafna hekk, ġifieri dak hemm storja. Juan nara biex naqta' fil-qasir biex m'għandhomx. Juan eventwalment jispiċċa iwaħħluhulu sħabu ħanajtek biex inkun għax dam meta l-Arġentina tieħu l-indipendenza lilu jqabduh jibni Navy għax ma jkollhom il-ħadd. U da jibni literalment jixxi 3 karrakki u jarmaħħom bil-kanuni. U ħajmor jiġġieldu kontra l-flotta Spanjola kienet naqata l-imġien il-mossa immu jagħmilha kien naqata bi bżobbos jesew. U kellu pjan tajjeb ħafna ġifieri ma kienx ignorantu. Ġifieri għalkemm kienet jiġġieled xi ħaġa suicidali ħafna, tipo xorta kien razzjonali u kalkulat ħafna. Imma sħabu li ma kellhomx esperjenza u li ma kienux kapaċi daqsu daw waqt il-battalja jafġu, jieħdu ħafna żbalji, ma jimxux mal-ordnijiet tiegħu u jispiċċa diżastru bażikament u jispiċċa jitlef b'mod diżastruż. Daw il-kollegi uffiċjali tiegħu jitraduhom mbagħad meta jmorru lura. Daw jispiċċaw wara tilfu l-battalja jkollhom jimxu sa Buenos Aires. U l-ġunta dak iż-żmien
ħadet il-verżjoni tagħhom konvenjenza għaliex kien jaqbillhom iwaħħlu f'Juan milli jammettu li mhumiex kapaċi jirreżistu kontra l-flotta Spanjola. Politikament kienet l-iktar ħaġa konvenjenti li twaħħal fuq il-kaptan jew l-ammiral tiegħek għax hu kolonnell kien għax peress li ma kellhomx ammiral. Allura kien kolonnell, Lieutenant Colonel. Juan jitraduh l-uffiċjali tiegħu iwaħħlu fih, insomma, u dawn ma jkun vera xejn. U aħna nafu li mhu vera xejn għax ħafna mariners komuni il-testimoni tagħhom, il-testimonjanza tagħhom taqbel ma ta' Juan, mhux matul uffiċjali, jiġifieri dik verifikajta jiena. Meta tara x'ġara fil-battalja u xjajt Juan x'ġara u tara t-testimonjanza tal-Baħrin komuni taqbel ma ta' Juan. U l-Baħrin komuni daw ma kellhomx interess bażikament. L-oħrajn l-uffiċjali kellhom l-interess li jsalvaw ġildhom. Da wieħed minnhom insomma biex naqta fil-qasir u anka forsi nikkonkludi. Da jispiċċa ċ-Ċili f'missjoni importanti fejn bażikament imur all-in u jkollu l-vapur insomma u jinvesti ħafna flus f'dil-missjoni da. Bouchard. Kombinazzjoni Franċiż ukollu, għax Juan kellu ħbieb Franċiżi u kien jippreferi li jġilet magħhom. Juża lilhom ġifieri għall-ġlied u jqabbad lilhom u jafdhom u ġifieri għax da Juan taħu responsabilità jirranġaw jagħmel kollox hu. U Juan in-nies tiegħu jażilhom Franċiżi għax kien ilu jafhom u hekk u jafdhom. Spiċċaw tradewh. Insomma da Bouchard jispiċċa ħażin imbagħad għax imbagħad imur Ċili u Ċili li ġara l-Ingliżi kienu influenti ħafna f'Ċili. Għaliex l-Ingliżi kienu użaw Ċili biex ikollhom foothold fis-South America kontra Spanja. Allura l-awtoritajiet ta' Ċili ikunu ħbieb ħafna mal-Ingliżi. Da Bouchard ma nafx għalfejn, insomma, ddeċida li jmur Valparaiso, li kien l-iktar port importanti dak iż-żmien ta' Ċili, u x'kien jasal hemm jarrestawh l-awtoritajiet fuq ordni tal-Ingliżi u jtellawh fuq corsairing activities, ġifieri jtellawh il-qorti u speċi jtellawh fuq corsairing activities. Bażikament il-qrati fiċ-Ċili ma jsibuhx ħati għaliex il-każ kien naqas Trump kien każ apposta biex ifottuh lilu. Għaliex il-qrati ċileni ma kellhomx ġurisdizzjoni fuq il-crimes li jagħmel kontra l-vapur Ingliżi da. Imma dawn insomma jaraw kif għamlu kif ifottuh lilu. U minkejja li jitlef il-każ il-qorti da joħdulu l-vapur, joħdulu kollox and he goes bankrupt, bażikament. U huma dak kien l-intenzjoni tagħhom li huma jġeluh imur bankrupt ħajkun ostaġġ tagħhom. U da hekk jiġrilu insomma, da jispiċċa staġġ tagħhom da u jġeluh imbagħad imur jiġġieled il-Peru, insomma, u mbagħad meta jkun il-Peru jkun jitlobhom biex imur lura l-Arġentina u ma jħalluhx u jkollu jibqa' hemmhekk u jmut hemmhekk imbagħad. U insomma, Juan sadalettant jerġa' jiġi lura Buenos Aires u jagħmel xi 10 snin il-ħabs, ġifieri Spanja, u meta jiġi lura jilqgħu ta' eroj. In-narrattiva kienet inbidlet ġifieri fuqu, da jilqgħu ta' eroj u mal-ewwel jerġgħu jellistjawh. Ġifieri mal-ewwel. Inserta dak iż-żmien kien hemm il-Kolonel Zapiola li kien ilu jafu mill-bidu, Kolonel Zapiola, kien jissapportjah ħafna, kien jħobbu ħafna, kien jaħdem ħafna bih Zapiola. U jisu ikun mal-faction tiegħu. Mbagħad terġa' tiġi ħażina fl-aħħar mbagħad għax mbagħad jibda jixxieħ mbagħad dawek mbagħad xieħ ħafna wkollu. Qiegħed over 50s. Mbagħad sadattant ikun hemm ammiral ġdid
l-Arġentina, Admiral Brown, li jkunu li eventualment jerbaħ kontra l-Ispanjoli. U Admiral Brown insomma da eventualment jagħmel purge fin-Navy tan-nies ta' Zapiola. U insomma da jwaħħal fihom fuq xi ħaġa li ma kienx vera u l-qorti ma ssibhomx ħati, imma speċi jirnexxielu jkeċċihom barra min-Navy u Brown jieħu kontroll assolut tan-Navy insomma. U biex ma jkollux nies tal-esperjenza li speċi jistgħu jisfidaw l-awtorità tiegħu, u Juan kien wieħed minnhom. Allura speċi ra kif għamel ħeles minnu u minn oħrajn, imma sa dan iż-żmien Juan kien laħaq xi jaħsew ukoll u tipo xorta baqa' jipprotesta li speċi jagħmlu ħażin u mhux sewwa u li jiena mis-snin kun attiv. Imma għalkemm vera għamlu ħażin, Juan jesaġera naqa' wkoll għaliex hu jgħid li il-gvern trattani ħażin u m'għamlu li sew. Fil-fatt kienu jistidnu għal parties u għal balls u hekk kien rispettat ħafna ġifieri minkejja li Juan imma la famaħ xorta baqa' jgawdi ħafna rispett u xorta baqa' persuna rispettat ħafna hemmhekk ġifieri. Fil-fatt meta miet mal-ewwel ċelebrawh bħala eroj nazzjonali. Għamel 10 snin jinkett miskin il-ħabs għax sħabu tradew. Ġifieri hu probabbli ma kienx jistenna li l-folja ħadd inqeleb dak il-mod u għamel 10 snin jinkett il-ħabs da wara li tradew sħabu, imma eventwalment ġifieri l-affarijiet marru biex jivvendikaw. Bażikament imut fil-kwietu. U diki l-istorja tiegħu, issa għalkemm hu x-xogħol tiegħu huwa barra minn Malta u mhux Malta. Ifhem, hu Malti hu. Ġifieri hu parti mill-istorja ta' Malta bħala Malti. Ġifieri l-istorja ta' Malta tinkludi kollox dak li hu Malti, hu Malta ta' u Malta ta' barra. Ġifieri dajs u Malta ta' barra hu. U parti mill-istorja ta' Malta b'dak il-mod. U diki l-istorja insomma, issa nispera li jogħġobkom il-ktieb, nispera li sibtuha interessanti, ma noħdilkomx iktar ħin. U jekk hawn xi ħadd li għadu ma ħax il-ktieb insomma nista' intikom kopja tal-ktieb. Grazzi minn ġdid tal-ġejtu, grazzi ħafna. Thank you.